Il-Kumitat Vot 16 is-Sibt filgħodu organizza diskussjoni għall-ambaxxaturi lokali taż-żgħażagħ u s-sindki fil-Palazz Verdala. Id-diskussjoni trattat ir-rwol tal-ambaxxaturi lokali taż-żgħażagħ fil-Kunsilli Lokali kif ukoll il-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena. Tkellimna ma' xi wħud mill-ambaxxaturi żgħażagħ dwar l-opinjoni tagħhom fuq il-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija f'April li ġej. Katrin Buzuttil, l-ambaxxatriċi ta' żgħażagħ f'Ħażabbar. Aħna ta' 16 sena għandna nkunu turi biżżejjed biex nagħmlu deċiżjoni fuq jekk il-kaċċa għandix tkun fir-rebbija jew le. Hija wkoll issue fuq livell nazzjonali mhux politiku, hija xi ħaġa li tolqot lilna ġifieri mhux qatt politiku partiġan. Allura naqbel li għandna iva nieħdu l-vot ta' 16 sena u 17. Mark Aquilina, l-ambaxxatur taż-żgħażagħ fl-Imsida. Jiena naħseb li iva li għandhom il-potenzjal jivvotaw anka fil-Konsill Lokali u li għandhom l-istess potenzjal għandhom ukoll jivvotaw fil-referendum. Ovvjament kollox issir bil-mod u naħseb li ħanaslu li iva jivvotaw il-referendum. Ryan Attard, l-ambaxxatur taż-żgħażagħ fil-Fgura. Nemmen li fil-preżent mhijiex għażla kif taqbad ġusta għaliex huwa pass maġġel li jkunu ngħidu iż-żgħażagħ jivvotaw issa wkoll. Irridu naraw x'ħajkun ir-riżultat tal-Konsilli tal-Vot 16 u naħseb li għandna nimxu minn hemm. Lian Attard, l-ambaxxatriċi taż-żgħażagħ fil-Birgu. Iva, naħseb li għandna jkollna dan id-dritt ukoll. Giuseppe Attard, l-ambaxxatur taż-żgħażagħ tal-Iklin. Il-Konsill huwa daqshekk importanti daqs ir-referendum. U għalhekk jiena naqbel li żagħżugħ għandu jivvota għal-referendum tal-kaċċa. Staqsejnihom ukoll x'inhu l-appell tagħhom lill-politiċi. Iż-żgħażagħ qed intarawna li aħna nixtiequ iva nivvotaw biex tisimgħuna u tagħtuna d-dritt tal-vot. Il-politiċi huwa li jismawna iktar li jismgħu l-vuċi tagħna anke li jgħinuna biex inwasslu l-appell liż-żgħażagħ oħra biex jingħaqdu magħna. Matul id-diskussjoni l-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Gvern Lokali David Aġus qal li hu ilu l-istqar li fil-fema personali tiegħu iż-żgħażagħ ta' 16-il sena għandhom jingħataw id-dritt li jivvutaw mhux biss fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali imma anke fl-elezzjoni ġenerali, fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u f'referendum. Anke chairperson tal-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola jaqbel mal-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena f'dawn l-elezzjonijiet. Lejn tmiem id-diskussjoni s-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo tkellem dwar il-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija f'April li ġej u qal li m'għandhomx jinbidlu regolamenti minn meta beda l-proċess għar-referendum. Wara diskussjoni dan l-istazzjon talab li jagħmel aktar mistoqsijiet fuq dan is-suġġett li Stefan Bontempo iżda hu qal li m'għandux kummenti x'jagħmel.